Il-Gvern ta' Roberta Bel għandu jirtira minnu fih l-avviż legali li se jdaħħal fis-seħħ il-liġi dwar l-użu tal-kannabis u jekk ma jagħmilx hekk, l-oppożizzjoni se tkun qed tirrikorri għal mezzi parlamentari possibbli biex dan jitħassar. Dan hekk kif il-Gvern lanqas biss kellu l-iċken diċenza li qabel ma jdaħħal il-liġi fis-seħħ jara li jiddaħħlu l-istrutturi meħtieġa biex din titħaddem u tiġi nfurzata kif suppost, inkella jkun qed jagħti l-akbar rigal li traffikanti ta' droga biex jistanaw minn fuq il-miżerja ta' ħaddieħor. Hekk qal il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija ftit sigħat biss wara li l-President ta' Malta George Vella iffirma l-liġi li tippermetti l-użu tal-kannabis għal skop rikreattiv wara li qal li f'dan il-każ m'għandux oġġezzjoni morali gravi. Dan wara li din il-liġi ġiet approvata mill-Parlament grazzi għal vot favur tad-deputati tal-Gvern, vot li kiseb il-kundanna ta' bosta fosthom ta' 56 entità u individwu li saħansitra kienu resqu emendi għal din il-liġi. Fost dawn kien hemm l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, l-Unjon tal-Infermieri u l-Qwiebel, il-Kamra tal-Ispiżjara, il-Kamra Uċija tan-Negozju, Caritas Malta, il-Fondazzjoni Oasi, l-Assoċjazzjoni tas-Social Workers u l-Assoċjazzjoni tas-Sikjatrija. Għaqdiet oħrajn jinkludu l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu, il-Fondazzjoni Richmond, l-Assoċjazzjoni tal-Iskiel tal-Knisja u d-Dar tal-Providenza. Dawn inaqdu ma' diversi individwi fosthom il-President Emeritus Mary Louise Kolejro Preka kif ukoll dekani minn fakultajiet differenti tal-Università ta' Malta. Il-President tar-Repubblika tal-fema tiegħu dwar dan is-suġġett meta kien qed jagħmel diskors waqt ċelebrazzjoni f'Għawdex biex jitfakkar Jum ir-Repubblika u fl-ewwel okkażjoni wara l-vot ta' tlieta li għadda. George Vella qal li hu ma jistax iwaqqaf liġi li tgħaddi mill-Parlament b'vot demokratiku. Wieħed irid jifhem li kull persuna fil-ġerarkija leġislattiva u eżekuttiva ta' pajjiżna u anki ġudizzjarja jaqa' taħt il-Kostituzzjoni. Però mbagħad iktar u iktar huwa serju u gravi fuq spallejn il-kap tal-Istat illi jara li tibqa' jkollok l-istabilità politika. Ma jistax ngħid kapriċċjożament joħloqlok kriżi kostituzzjonali. George Vella kompla li fil-kariga ta' President tar-Repubblika skont il-Kostituzzjoni kif inillum law u lanqas ta' qablu jew warajh ma għandhom il-poter li jinjoraw liġi li tkun għaddiet mill-Parlament anke jekk ma jkunux jaqblu magħha. L-unika alternattiva għal dan spjega u f'każ li jkollu oġġezzjoni morali gravi li minħabba fiha jippreferi jirriżenja milli jiffirma dik il-liġi b'indikazzjoni indiretta fil-każ tiegħu għal possibilità li f'pajjiżna ikun legalizzat l-abort. Sakemm hemm oġġezzjoni morali gravi u ħafna jafu għal ċerti referi, hemmhekk m'hemmx lob għall kuxenza. Hemmhekk wieħed jaqbad u jitlaq. Però fejn m'hemmx dan il-gravità ta' oġġezzjoni, l-obbligazzjoni bil-fors li tiffirma il-liġi li jgħaddi mill-Parlament. Il-President qal li jekk din is-sistema ma tkun segwita, il-President jispiċċa jikmandaw fil-Parlament. Minnaħa l-oħra, il-kariga ta' kap tal-Istat m'għandix titqies daqs li kieku xi kariga ta' sfida fil-konfront ta' ħaddieħor. Li mhux kwistjoni ta' wieħed għandu xi poter u jisfida lil ħaddieħor biex ma jagħmlux, imma li wieħed irid iħaddem il-poter li għandu b'rispett u bil-konsiderazzjoni lejn il-kelma u l-intenzjoni tal-Kostituzzjoni. Fil-waqt li qal li x-xewqat tal-poplu għandhom jitwasslu waqt li jkunu qed jintażlu l-politiċi li jkunu se jmexxuna wara l-wedid li jagħmlu u appella li f'pajjiżna ikun hawn aktar edukazzjoni politika dwar kif jaħdmu l-istituzzjonijiet diversi fil-pajjiż. U x'inhu l-każ, din il-pożizzjoni ta' George Vella tfisser li se jkunu twaqqgħu it-talbiet kollha li sarulu biex hu ma jiffirmax. Boħud kienu għamlu pressjoni fuqu anke minħabba l-fatt li hu tabib u li suppost jaf il-ħsara li tagħmel il-kannabis għal użu rikreattiv.